Lugranu huwa waħda mis-snajja l-aktar assoċjati mal-ġojellerija f'pajjiżna. It-tim tagħna żar il-villaġġ ta' snajja f'Taqali, fejn iltaqa' ma' artist tal-Filugranu li kompla fuq il-passi ta' missieru. Jiena bażikament trabbejt fiha, il-papa tiegħi beda minn ġkunitu, tista' tgħid kellu 15-il sena meta qabad jaħdem l-arti tal-Filugranu u ovvjament jiena niftakarni żgħir dejjem niġri ma' saqajh għajmin u jaħdem jien nipprova naqbad il-borżella, il-fidda u nipprova nagħmel bħalu tat-tfal li tkun. Ovvjament fix-xogħol kiber u beda jinvesti fin-nies, f'makkinarju u kien immuvja minn ġo l-belt, minn ġo kantina għal ġo Taqali Crowes Village dak iż-żmien. It-turizmu kien għadu jibda kien hemm turizmu, sa kien wieħed mill-fondaturi ta' Taqali, wieħed minn tal-ewwel net li beda ġo Taqali. Sal-ebta malta dak iż-żmien kienu qed nitkellmu fuq ġixliri, Maltin, lira, affarijiet żgħarek, ma kienu souvenir autentiku u souvenir Malti ta' vera. U plus li huwa kien ikun tal-fidda, ovvjament deb ukoll, però basically dejjem fuq il-fidda. Kabbarna fil-ħwienet fuq din il-linja in ġenerali tal-ġojellerija. U issa wasal iż-żmien konna nħolmu bih għamilna Taqali Crowes Village, għajmin il-fabrika ġu Taqali Crowes Village. Bdejna l-ewwel phase 1 fejn muvjajna issa u fa nagħmlu phase 2 fejn konna nagħmlu qabel biex ix-xogħol jibgħaddej. Ħajkun hemm parti mill-fabrika fejn daħal grupp nies u ġew raw ix-xogħol jinħadem jistgħu jordnaw xi ħaġa on the spot, pereżempju jista' jiġi xi ħadd jgħidilna rrid dat-tip ta' pendent bħalma kellha l-mama fin-1960 tal-Filugranu u nagħmluhula, ħajkonna biċċa apposta, ovvjament u nżommu l-arti tal-Filugranu tibqa' dejja. Għax Malta kien it's a dying out art, il-verità. Allura b'dan il-mod nistgħu nżommuha għaddejja. Filugranu hija handwriting. Inti tagħmilha mod, jiena nagħmilha ieħor, hija Filugranu bħal hija meta tikteb xi ħaġa, però kulħadd bl-istil tiegħu. Jiġifieri jiena oġġett li naħdem jiena nimmarkah miet mili l bot ngħid dan għamiltu jiena. Bħala diżinji dejjem ti tkun kreattiv u dejjem ti toħloq xi ħaġa ġdida fuq stil ovvjament ta' bil-Filugranu, però illum il-ġurnata qed inħaltu x-xogħol tal-ħaġar u x-xogħol ma' x-xogħol tal-Filugranu. Ħaġa li marret tajjeb ħafna. Ħafna għax min jiġi bil-birdstone, min jgħidlek irrid il-korall. Il-kreattiviti, meta jkollok kreattività, id-domanda fis-sales tikber u aħna huwa għalajxin tagħna. They go together. Hija qed nagħmilha għax passjoni. Barra minn hekk illum hija negozju wkoll li għandek ħlaq xi ħaġa marret tajjeb. Minna hekk għamilt l-imsiela tagħmilt ċurkett, set tagħmilt il-pendent, dejjem tkabbar fl-istess investiment. U hija xi ħaġa nerġa' ngħidha awtentika, l-iktar ħaġa importanti.